Father, I place into your hands the times that I've been through. Father, I place into your hands the way that I should go, for I know I always can trust you. Father, I place into your hands my friends and family. Father, I place into your hands the things that trouble me. Father, I place into your hands the person I would be, for I know I always can trust you. Insellem lilek li qed tisma' jiena Sister Teresa nilqek għal programm ieħor Alla huwa mħabba. Il-paċi miegħek fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Eżis semmija, illum se naraw it-trijomf ta' Elija u kif Alla jerġa' jibnieh, kif jerġa' jibni lilek u lili. Elija jekk huwa personaġġ ħelu ħafna u għandu ħafna x'jallimna. Però qabel nixtieq nibda meħsib żgħir. Importanti nifhmu li l-mument ta' issa jekk taraf tgħixu kollu kemm hu, allura qatt ma hu ta' dwejjaq. Il-problema hi meta għandek ġismek hawnhekk, pereżempju issa 8 ta' filgħaxija, u moħħok u qalbek qegħdin hemmhekk fis-6 ta' għada filgħodu. Qed tifhmu x'jien ngħid? Hija fundamentali jekk taraf tgħix il-mument kollu bħalissa huwa importanti pereżempju li jiena noqgħod hawnhekk inkellem lilkom. Allura il-mument nista' ngħixu bit-tranquillità. Jekk jiena fil-mument ta' issa ndaħħal il-ħsieb ta' għada, ta' pitada, il-ħsieb ta' x'jista' jiġrili fis-sena li ġejja, allura ovvjament nitkisserux. Għaliex? Għax il-mument ta' issa huwa dejjaq jgħaddi malajr, jekk jien nipprova nqiegħed tant problemi, allura jixpakka l-mument ta' issa. Dan huwa bħal meta hu tipprova ddaħħal ġewwa borża tal-plastik żgħira jien naf xkora patata. Naturalment, tixpakka l-borża tal-plastik. Isimgħu din l-istorja x'tallimna. Kien hemm raġel li kellu grandfather clock u waqt li kien qed iħadmu għax kien waqaf staġeb meta semma l-pendlu jkellmu u qallu ħallini daqsxejn kwiet, serraħni ftit għax irrid noqgħod sejjer tik tik kull minuta, sija fiha 60 minuta, ġurnata fiha 24 sija, sena fiha 365 ġurnata, u wara kemm miljuni ta' tiks irrid nagħmel. Imma sidu taħ risposta intelligenti billi qallu toqgħodx taħseb fil-futur, qallu aħseb biss fuq it-tikk li trid tagħmel issa u tgħix kuntent ħajtek kollha. U dan huwa s-sigriet. Taħseb biss fuq dak li trid tagħmel issa u tgħix kuntent. U hekk iddeċida li jagħmel dak l-alloġġ u għadu sissa ferħan jagħmel xogħlu. Ejjew eżis semmija nitalmu dan is-sigriet li nagħmlu attenzjoni għal dak li rridu nagħmlu issa u nħallu l-futur fidejh. Jekk illum issa stess tisimgħu leħnu la twebsux il-qlub tagħkom. Dan inħossu li huwa importanti għax hija waħda mill-ikbar konverżjonijiet li Alla jrid jagħti fil-ħajja tagħna. Jien nara minni ta' m'għandix għalfejn immur il-bot, jien nara minni kemm moħħi kidni ħafna bil-ħsibijiet ta' għada. Għada rrid niġi hawnhekk, imbagħad filgħaxija għandi laqgħa, imbagħad irrid niltaqa' ma' dik il-persuna u mbagħad dawk il-lessons. Allura jkissirni, jixrobli anke l-enerġija psikika u mentali. Għax imbagħad tara filgħaxija kif għext u tara li laħħaqt hekk kollox ma mitx u ma jgħidx daqskemm ħsibt. Noqogħdu attenti, ma nħallux ix-xitan jixorbilna l-enerġija tagħna. Anki jekk issa waqt dan il-programm kunu hawnhekk b'ġisimkom, b'qalbkom u b'moħħkom. Eżis semmi nduru issa lejn Elija, jekk tiftakru l-aħħar programm konna qegħdin naraw dan il-profeta fil-mument tal-falliment tiegħu.
Konna qegħdin naraw anki x'kien qed jipprova jagħmel Alla ħalli jerġa' jfejqu, ħalli jerġa' jagħtih l-enerġija psikika li huwa kien tilef. U l-ewwel ħaġa li rajna u li waqafna fuqha kif Alla pattijielu bit-tajjeb billi jurih ħafna mħabba batlu 2 anġli. Però Alla ma waqafx hawnhekk. Alla għamel xi ħaġa oħra li hija importanti ħafna lina. It-tieni ħaġa li Alla għamel narawha fl-ewwel ktieb ta' Slaten kapitlu 17 vers 9. Hija li Alla meta Elija wasal ċertu mument għax dan baqa' miexi u wasal Horeb, il-muntanja tal-Mulej. Horeb l-għabenet tajjeb inkunu tafu hija il-muntanja Sinai, il-muntanja tal-preżenza talla, il-post fejn Mosè għatta 40 ġurnata, il-post fejn Alla ta' il-liġi lil Mosè. U l-istint ta' Elija ta' bniedem ta' Alla li kien ġalu jersaq lejn Horeb, lejn il-muntanja tal-Mulej. U hawnhekk il-Mulej ikellmu, għax min iħobbok ikellmek. Infatti, l-ewwel ħaġa li tinqata meta 2 jiġġieldu hija il-kelma. Jien ma nkellmekx, għalija int mejta, għalija int ma teżistix. Imma min iħobbok ikellmek. U Alla kellmu lil Elija. Anki jekk Elija tradih, anki jekk Elija ma ħareġx ta' raġel ma' Alla, bħalma ħafna drabi veru ma noħorġux anki aħna. Mela lil Elija waslitlu kelma tal-Mulej u qaltlu: "Hawn x'int tagħmel Elija?" Din hija il-kelma li Alla qallu. X'int tagħmel hawn? X'int tagħmel? Interessanti t-tweġiba ta' Elija. Elija jipprova jevita id-domanda. Ma qallux x'inhu jagħmel, qallu: "Għandi qalbi tħeġġeġ għall-aħħar għall-Mulej Alla tal-eżerċiti, għaliex hu li Iżrael ħallew il-patt tiegħek, farku l-artali tiegħek u l-profeti tiegħek qatluhom bix-xabla. Jien waħdi bqajt u qegħdin ifittxuni ħalli jneħħuli ħajti." Interessanti ħafna din it-tweġiba. Għaliex? Għaliex il-bniedem insikur bħalma qed juri ruħu ħafna Elija, fil-fatt Elija huwa bniedem li l-psikoloġija tiegħu hija li dejjem jitfa' l-ħtija fuq l-oħrajn. Għalien provajt nagħmel l-aħjar li nista' imma huma mela qed jgħid huma qegħdin jippruvaw ineħħuli ħajti. Eżis semmija, din hija xi ħaġa li tridu toqgħodu ħafna attenti għaliha. Meta taraw xi ħadd il-ħin kollu jitfa' ħtija fuq l-oħrajn hija sinjal ta' insikurtà profonda ġewwinija. It-tort huwa dejjem tal-oħrajn, it-tort huwa tal-Knisja, it-tort huwa tal-raġel, it-tort huwa tat-temp, it-tort huwa x'bħalissa minix f'sikti. Ekku, Elija jirreaġixxi b'mod ħafna insikur, jipponta subaħ lejn l-oħrajn. Il-bniedem matur dejjem jaraf li t-tort huwa hu, dejjem jaraf hekk ma joqgħodx jistaħba wara subaħ. U Alla però ekku ma jaġixxix b'mod negattiv. Alla bħal dejjem jirreaġixxi b'mod pożittiv u jgħidlu ħaġa sempliċi. Jgħidlu: "Oħroġ u oqgħod fuq il-muntanja quddiem il-Mulej." Ekku l-ewwel parir li jagħti Alla ħalli jfejqu definitivament huwa li huwa joħroġ mill-ar u joqgħod quddiem il-Mulej. Din hija ħaġa fundamentali. Jekk trid inti tfiq, inti wkoll li inti insikura, inti li inti wkoll ġifa, inti li inti wkoll ħafna drabi tradejt lil Ġesu bħali, importanti ħafna li titgħallem toqgħod quddiem il-Mulej. Fatħelu li rakkuntali saċerdot jurina kemm ġid joħroġ meta wieħed jitgħallem joqgħod quddiem il-Mulej. Dan kien mistieden biex imur jagħmel l-eżerċizzji sqallija kif wasal f'xi 7 ta' filgħaxija, il-kappillan qallu: "Illejla trid tibda l-ewwel tok." Qallu l-lejla diġà 7 ta' filgħaxija. Dan qallu għax hawnhekk aħna l-eżerċizzji nibdew fid-9 ta' filgħaxija. Dak mar ipprepara xi ħaġa u niżel.
dan stenna li se jara l-Knisja xi ftit jew wis vojta u skanta ferm meta ra l-Knisja mimlija. Dan għamel ġimgħa eżerċizzi u l-Knisja baqa' dejjem mimlija, ippakkjata fil-veru sens tal-kelma bil-pjazza barra bil-karozzi pparkjati ta' nies li anki ġew mill-bogħod. Kienu jdumu mid-9 sal-11 għax kien ikun hemm anki hekk ħin ta' adorazzjoni. Dan is-saċerdot staqsa lill-kappillan, qallu qed jiskantawni kemm qed jiġu nies. Dan minn dejjem kien hekk. Dan qallu le, mela le mhux minn dejjem kien hekk. Qallu ħanejdlek, xi ftit ta' snin ilu din kienet knisja li ma jiġi ħadd. Mhux kienu jiġu tużżana ta' le ħadd. Qallu tant kienet knisja mejta li l-isqof lil kull min kien jibgħat kien jgħidlu għalfejn trid tibatni hemm, Eċċellenza, biex toqtolni? Imbagħad sejjaħ lili qalli trid tmur int. Qal jien ħassejtni li l-isqof qisu qed jgħid dan ma jiswa xejn dan is-saċerdot, ħanibatu għal kwiet f'din il-parroċċa. Jien qedtlu, Eċċellenza, jiena mmurlek, imma xi mmur nagħmel hemm ma jattendi ħadd. Qallu int mur, qallu int fil-każ, oqgħod titlobux. Jien ġejt. Qallu l-ewwel ġimgħa, 15 xahar, xarejn kont se niġġennen. Qallu tinżel il-qudiesa tas-seba' u ma ssib il-ħadd. Kont ngħidu iva forsi s-sibt jew il-ħadd jiġi xi ħadd. Ninżel inqaddes fis-6:30, is-sibt filgħaxija u ma ssib il-ħadd. Qudies ħadd, qarbin ħadd, qrar ħadd, magħmudija ħadd, tieġ ħadd. Qed jien x'jien nagħmel hawn? Tiġġennen tkun għadek mimli enerġija u entużjażmu. L-ar ħaġa u ġvera li jista' jiġrilu bniedem hija li tqedu ma jagħmel xejn. U dak il-ħin qal le mmur ngħid lill-isqof biex ineħħini hawnhekk ħaninħela jien. Imma dak il-ħin ftakarx kien qallu l-isqof. U int fil-każ oqgħod itlob. Wis probabbli dan il-kappellan kompla jgħid lil dak is-saċerdot li l-isqof kien qalili biex jeħles minni. Qal imma dak il-ħin ġietni f'moħħi. Qal all right, ħanitlob. Għal allura jinfetti li nagħmel hekk, kont inqaddis fis-seba', nesponi lil Ġesu sagramentat u kont nħallih espost mis-7:30 ta' filgħodu sal-5:30 ta' filgħaxija u kont noqgħod hemmhekk jiena qallu niżilt it-typewriter fil-Knisja, kont inniżel is-sandwiches hemmhekk, Coca-Cola okej, u kont noqgħod hemmhekk għalhekk jew hekk noqgħod fuq u noqgħod isfel xorta waħda. Quddiem Ġesu sagramentat kien jgħaddi mis-7:30 ta' filgħodu sal-5:30 ta' filgħaxija kuljum. U l-ewwel ġimgħa ma ġara xejn, it-tieni ġimgħa ma ġara xejn. Qallu darba però waqt li kont qiegħed hemmhekk nittajpja quddiem Ġesu sagramentat, f'daqqa waħda jidħol ġuvni. Qal ovvjament hu l-ewwel ġuvni rajt wara dawk ix-xhur kollha qalbi għamlet tik. U mort fuqu, qallu jaqgħu. Qallu kif inti ħi? Qallu xejn lanqas naf kif tħalt fader. Din storja vera, Qallu lanqas naf kif tħalt fader. Qallu xi ġifieri? Qallu kont għaddej minn hawnhekk, qallu xi ħaġa mbuttatni biex nidħol. Qallu jien drogat, jien nieħu ħafna droga. Jiena nieħu l-injections, speċijiet ħammur noqgħod hemmhekk fil-Knisja. Il-feder qallu ħi, jiena ma nifhimx taf id-drogi, qallu però l-unika ħaġa li nista' ngħidlek hi għaliex ma toqgħodx ftit miegħi quddiem Ġesu sagramentat. Qallu noqgħod ftit mhux xorta hux, qallu noqgħod barra u noqgħod hawn l-istess. U billi dan il-ġuvni oġbitu hekk speċi ma ddejjaqx li jagħmel dik in-nofsija miegħu, qallu l-kappillan tridx kuljum hekk tibda tiġi hawnhekk tagħmel nofsija. Qallu jiena niġi għalik ta' serraħ moħħok u nwasslek jien id-dar ukoll. Dan il-kappellan ma kellu xejn xi jagħmel jiġifieri għalih kienet isservih ħarġa. U dan il-ġuvni baqa' jiġi ġurnata, 2, 3, ħaġa tal-iskantament. Id-droga bdiet iċċedi. Ma baqax iħoss iktar dik il-kilba li kellu għad-droga. Qallu dan x'qed jiġrili fader? Qallu ħanejdlek x'qed jiġrilek. Qallu dan bħal meta inti tmur quddiem ix-xemx. Ix-xemx taħarqek anki jekk ma tagħmel xejn. Ix-xemx taħarqek. Ix-xemx tatik kulur ieħor. Qallu dan l-istess ħaġa qed jiġrilek. Ix-xemx tal-Ewkaristija, ix-xemx ta' Ġesu lilek qed jaħraqlek il-ġibda. Iva qed jaħraqlek il-kilba għad-droga.
Għallu dan bħal meta jkollok biċċa ċaruta maħmuġa biex tifhimni aħjar. Ikollha l-ħmieġ inti x'tagħmel? Titfaħħa fl-ilma u l-ilma jattakka l-ħmieġ. Jattakkah il-ħmieġ b'tali mod meta inti tiġi biex toroka ikun ħafna iktar faċli għax il-ħmieġ ikun ġa ġie attakkat. Il-ħmieġ ikun ġa sar iktar artab. U l-istess qallu, jekk inti toqgħod quddiem Alla tiskanta kif Alla jaħraq il-ħmieġ tiegħek. Qallu Alla lilek jagħmlek iktar sewwa, jattakka l-kilba tiegħek biex ingħidlek. Irattab il-ħmieġ tiegħek bħall-ilma. Iva, eżis semmija, Alla irattab il-ħmieġ tiegħek u tiegħi wkoll. Eżis semmija, din hija importanti ħafna għal ħafna minnkom li minn xi daqqiet ikolkom problema għax tgħidu meta jiena mmur nitlob inkun distratta għax jiena ma jiswili xejn it-talb. U jien nemmen f'talba li hija it-talba tal-preżenza li toqgħod hemmhekk. Għax anki jekk moħħok distratt, ix-xemx xorta waħda taħarqek, xorta waħda tagħmillek sunburn. Iċ-ċaruta maħmuġa ġol ilma, anke jekk tkun distratta, il-ħmieġ xorta jiġi attakkat. Għalhekk huwa importanti li inti tmur tintasab qudiemu, anke jekk ma tħoss xejn, anke jekk m'għandekx aptit, anke jekk moħħok distratt, anke jekk inti għajjina, anke jekk inti ma tiflax. Mur l-istess, għax ix-xemx taħraq, l-ilma jattakka il-ħmieġ. Alla inatfek. Ek beda jiġri f'dik il-parroċċa u faret bin-nies. Ekk jew eżis semmija sa stess permezz ta' din is-silta mużikali nollu ħarsitna lejn Alla u ngħidulu m'hemm ħadd kbir u bravu daqshekk. Għalikom is-silta Non c'è Dio grande come te. Eżis semmija, Alla jgħidu lill-Elija, oħroġ u oqgħod quddiem il-mulej. Sempliċiment oqgħod quddiem il-mulej. Ma jgħidlux oqgħod aħseb, oqgħod titlob, oqgħod irrifletti, oqgħod aqra, għamel li jkollu ħsibijiet sbieħ, riflessjonijiet sbieħ. Le, sempliċiment oqgħod hemm qallu biss. Oqgħod hemm. X'jiġri? Jiġri jaraw vers 11 li minn hemm jgħaddi l-mulej. L-ewwel għadda riħ qawwi b'saqħa joffroq il-muntanji u jfarrak il-belt. Imma l-mulej ma kienx f'dan ir-riħ. Wara dan ir-riħ teżżet l-art u l-mulej ma kienx f'dik it-teżżiża. Wara t-teżżiża kien hemm in-nar, imma l-mulej ma kienx fin-nar. Mela l-ewwel għadda riħ tornado, imbagħad għadda earthquake teżżiża tal-art. Imbagħad għadda n-nar, imma kull darba jgħidilna il-mulej ma kienx fit-teżżiża, ma kienx fir-riħ, ma kienx fin-nar.
Min kien hemm mela? Elija kien hemmhekk. Elija l-qadim, ir-riħ qawwi, it-teżżiża u n-nar ġew ħalli jaħarqu, ħalli jkissru lill-Elija l-qadim, lill-Elija għajjien, lill-Elija sfiduċjat. Ekku li kont qed ngħidilkom qabel l-ilma jattakka l-ħmieġ u dak li qed jagħmel Alla. Mhux il-mulej kien hemmhekk f'dak in-nar, kien Elija. Elija mimli ħolm, mimli pretenzjonijiet, mimli proġetti, mimli ego tiegħu kif ħafna drabi inkunu aħna u veru. Alla jattakkaħ, ifarku, jkissru il-dan il-bniedem il-qadim. Għalfejn? Mhux sabiex aħallih infarrak, għax Alla qatt ma jħallina mfarkin, Alla wara t-tifrik dejjem jibni. Araw x'ġara, wara n-nar inħasset ziffa ħelwa. Elija kif ħassa għatta wiċċu bil-mantel, ħareġ barra u waqaf f'bib il-għar. Mela ziffa ħelwa. I like to work softly and gently, jgħidlek il-mulej. Ek jaħdem il-mulej, b'ħafna ġentilezza, b'ħafna delikatezza, mingħajr inti lanqas biss ma tinduna li huwa qiegħed jaħdem. Ma tindunax li huwa qiegħed jaħdem. Mhuwiex goff bħali Alla mnalla. He works gently and softly. U f'dik iż-żiffa ħelwa Elija jinduna xi ħaġa bażika, x'jinduna? Jinduna li hemmhekk qiegħed Alla. Alla ma kienx fir-riħ, ma kienx fit-teżżiża, ma kienx fin-nar, hemmhekk kien hemm Elija l-qadim li tkisser. Dik iż-żiffa Elija jinduna li hemm Alla, għalhekk huwa jagħti wiċċu bil-mantel għax qiegħed quddiem id-divinità. U Elija jerġa' jiskopri, jerġa' jgħix il-preżenza personali ta' Alla. Qedtilkom fil-bidu li l-problema ta' Elija kienet li propju huwa kellu dubju fuq il-preżenza personali u qawwija ta' Alla. Issa jerġa' jiskopriha u allura jista' jerġa' imur lura. Jista' jmur lura lejn Aħab, jista' jmur lura lejn Ġeżabel li tant beża minnha. Is-sitwazzjoni ma nbidlitx. Intu koll li qed tisma' meta tmur lura fil-familja tiegħek, wara li tiskopri l-Alla se terġa' ssib l-istess problemi, l-istess karattri, l-istess dar. Ħassib l-istess diffikultajiet. Is-sitwazzjoni ma tinbidilx. Għaliex ma tinbidilx? Għax is-sitwazzjoni tiegħek preżenti hija tajba. Allura m'għandux għalfejn Alla joqgħod jibdel is-sitwazzjoni. Is-sitwazzjoni tiegħek hija tajba. Alla ma żbaljax. X'se jinbidel mela? Se tinbidel int. Se tinbidel int. Mhux iktar magħluqa fis-self pity, immissa miftuħa għall-leġubijiet ta' Alla. Allura tista' taffronta il-muntanji. Ekku eżis semmija, issa nistgħu nibdew naraw il-mument ta' trionf ta' Elija, kapitlu 18. Naraw fejn naslu hekk illum fil-każ inkomplu darb'oħra. L-ewwel kellna il-mument ta' falliment ta' Elija, issa nixtieq inlaqqakom mal-mument ta' trionf ta' Elija biex insejjaħlu hekk il-mument fejn huwa jgħix il-missjoni tiegħu. Kull wieħed u waħda minna għandha l-missjoni tagħha eżis semmija minn fil-familja, minn mal-morda, minn il-missjoni tiegħu hija mod u min ieħor. Mhux importanti x'tagħmel fid-dinja, l-importanti tkun fejn qiegħdek Alla. Il-fatti huma sempliċi ħafna. Importanti kif tiddeskrivihom il-kelma ta' Alla l-Iskrittura. L-ewwel ktieb ta' Slaten kapitlu 18, ekku jibda mill-ewwel vers. U għadda ħafna żmien u l-kelma tal-mulej waslet lil Elija fit-tielet sena, qallu mur u ppreżenta ruħek quddiem Aħab is-sultan u jien nibgħat ix-xita fuq wiċċ l-art. Interessanti, ma nafx jekk tajtux każ dan ir-ritorner, il-kelma tal-mulej waslet lil Elija. Elija qatt ma jieħu l-inizjattiva hu. Elija dejjem jimxi
għax iċċaqal u Alla. Kemmu sigrit fundamentali ħasra kieku nitalmuha aħna. Mhux hu jieħu l-inizjattiva. Araw, rajnieh diġà il-mulej ikellem lil-Elija kapitlu 17 vers 2 meta qallu mur kerit. Kapitlu 17 vers 8 il-mulej kellem lil-Elija u qallu u mur f'Sarefta. Issa kapitlu 18 vers 1 il-kelma tal-mulej waslet lil-Elija u qaltlu mur Antahab. Dejjem il-mulej jiċċaqlaq qatt ma jieħu l-inizjattiva hu. Il-fatti huma sempliċi ħafna kif qedtilkom. Elija jiltaqa' ma' Obadija, raġel tajjeb ħafna li kien kmandant ma' Aħab u jgħidlu laqqani ma' Aħab. Obadija ma jkunx irid tal-ewwel, imbagħad aqraw l-istorja ta' ħelwa ħafna. Ma jkunx irid Obadija, imma fl-aħħar jgħidlu all right, jiena nleqqak ma' Aħab is-sultan. U meta ltaqgħu, Elija jissuġġerixxi lil Aħab biex jagħmlu konfront bejnu waħdu ġifri Elija waħdu u 450 profeta ta' Baal. Bniedem tal-Gazza Elija ġifieri, araw daqsxejn kemm huwa interessanti. Huwa bniedem tal-Gazz. Imbagħad vera bħalma rajna, beża minn mara, beża minn Ġeżabel. U għalhekk huwa interessanti dan ir-raġel għaliex jiġbaħ ħafna lili u lilek. Xi minn daqqiet inkunu mimlin entużjażmu, tħossok kapaċi taffronta kull problema u kultant tħossok lanqas kapaċi toqtol dubbiena. Kultant filgħodu jkollok aptit ittir mis-sodda u xi kultant propju ma jkollok aptit ta' xejn. Dan huwa l-bniedem, dan huwa int u jien. U għalhekk qed impinġi lil Elija b'dawn il-kuluri biex intom ma tixxukkjawx bikom infuskom, biex ma toqgħodux tgħidu lilkom infuskom ħafna ħmerijiet, hija kwistjoni ta' koerenza, hija kwistjoni ta' ma nafxiex, mhix kwistjoni ta' koerenza. Ekku, minn xi daqqiet tħossok mimlija kuraġġ, tista' titkellem, tagħti pariri lil dak li jkun, bad 5 minuti oħra tkun qiegħda waħdek tibki fil-kamra, imma hija normali. Mhux għax inti m'intix koerenti, m'intix ma nafxiex. Elija kien bħali, il-profeta ta' Alla. Interessanti x'inhuma s-sentimenti li Elija ħass li kellu ġewwa fih huwa urisa lejn din il-missjoni. Ekku, għax jikxfilna s-sigriti u s-sentimenti tiegħu huwa stess mingħajr ma jaf, imma jagħtihomna. Se naqra kapitlu 18, vers 36. Dan il-kontest huwa meta qabel ma jaħraq l-annimali fuq l-olja tal-Karmelu. Elija joħroġ quddiem in-nies kollha, jitlob lill-Alla u jgħidilhom dan il-kliem. Ħanaqra l-kliem preċiż mill-Bibja. Elija ħareġ fin-nofs u għajjat. Mulej Alla ta' Abram, ta' Iżak u ta' Iżrael, jiġifieri Alla ta' missirieti. Alla li wera l-fedelta tiegħu diġà ma' Abram, ma' Iżak u ma' Iżrael. Uri llum li inti Alla fost Iżrael u li jiena il-qaddej tiegħek u li dan kollu għamiltu għall-kelma tiegħek. Hawnhekk għandna iż-żewġ sentimenti li jiddominaw il-qalb ta' dan ir-raġel. L-ewwel sentimentu uri llum li inti Alla fost Iżrael. Mela l-ewwel sentiment huwa passjoni lejn Alla, ċoe l-interess tiegħu huwa Alla, l-interess tiegħu mhux li jagħmel suċċessu, ekku li huwa joħroġ ta' raġel le, iċ-ċavetta ta' qalbu qiegħda hawnhekk. Qalbu kienet ħabbat favur Alla, bħalma jgħid iktar tard għandi qalbi tħeġġeġ għall-aħħar għall-mulej. L-iktar ħaġa importanti għalih hi s-suċċess ta' Alla, mhux is-suċċess tiegħu. U din hija naħseb importanti ħafna żissemmija li l-importanti jkun hu mhux jiena. Hija ħaġa li naturalment trid tikber ħafna fil-ħajja tiegħek u tiegħi. Però tibżawx għax il-mulej bil-mod ikabbarilkom, bil-mod, però jkabbarilkom. Jeħtieġ li jkollna passjoni kbira lejn Alla li ħadd u xejn m'għandu jtellifilna. Jekk allum se nieqafaw is-semmija jekk Alla jrid inkomplu il-ġimgħa d-dieħla. Insellmilkom il-paċi magħkom. Father, I place into
Father,